Bejn April u Ġunju Malta kellha l-ikbar żieda fit-tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. Tikkonferma dan il-Eurostat, l-Aġenzija Ewropea tal-Istatistika, li turi kif Malta kellha l-ikbar tkabbir ta' 1.9%, segwita mill-Estonja u r-Rumanija bit-tkabbir ta' 1.4%. F'dan l-istess perjodu l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u ż-żona euro raw tkabbir medju ta' 0.4%. Fl-istess waqt il-pajjiżi Ewropej li l-inqas irreġistraw tkabbir bejn l-ewwel u t-tieni kwart ta' din is-sena kienu d-Danimarka, il-Greċja, Franza u l-Italja. Din l-aħbar waslet jum biss wara li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li pajjiżna rreġistra tkabbir ekonomiku ta' 5.9% f'termini reali u 8.6% f'termini nominali. Statistika li wriet li bejn April u Ġunju il-prodott domestiku gross Malti żdied b'238 miljun euro. Dan bżieda f'roqsma kollha tal-ekonomija fosthom il-qasam finanzjarju, il-manifattura, it-turiżmu u l-gaming li wrew titjib li kien ivarja minn 3.8% għal 12.2%. Dan fl-istess waqt li l-pagi meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet żdiedu b'89 miljun euro u l-profitti tan-negozji għolew bi kważi 107 miljun euro.